beda bil-ħalfa li jgħid issewwa u kompla bit-telf tal-memorja. Hekk għamel l-eks-Ministru responsabbli mill-Artijiet u Deputat Nazzjonalista Jason Azzopardi meta xiet quddiem il-Kumitat tal-Kontijiet Pubbliċi b'rabta mal-ftehim skandalus li sar fi żmienu fejn qart fi Spinola imbiet għal prezz ridott ferm u li minna il-poplu daħħal biss 35 euro fil-waqt li s-sidin tal-art mistennija jdaħlu 10 miljun euro. Għal bosta domandi Jason Azzopardi prova jizloq ħafif u wieġeb hekk. Ma niftakarx dan il-punt flaqqa li saret kważi 5 snin ilu. Sinċerament ma niftakarx però ma neskludix. Ripetutament inġibdet l-attenzjoni ta' Jason Azzopardi li bid-deċiżjoni li ħad dwar il-beħ tal-art fi Spinola il-poplu daħħal is-somma miżera ta' 35 euro. Meta li kieku dan sar b'ċens, l-istorja kienet tkun differenti għaliex il-pajjiż kien idaħħal mijiet ta' eluf ta' euro. Hawnhekk bla stmerrija ta' xejn, Jason Azzopardi għalek. Both outright sale and amphit uses were both viable options. Skont tifhem viable, għax waħda minnhom kienet se tħalli lil-gvern 35 euro u l-oħra 100 euf ta' euro. U intom għażiltu d-deċiżjoni qed tgħid ta' 35 euro. Għal din id-dikjerazzjoni ta' Azzopardi fejn għalih ċens u beħ kienu tnejn viabbli, id-deputat Laburista Robert Abela staqsih jekk il-poplu kien x'jaqbillu b'dan il-ftehim skandalus. Bit-tweġiba ta' Azzopardi kienet surreali. Għamilta jew ma għamiltix id-domanda jekk kienx value good value for money għal gvern. Dottor Abela, jekk jiena nsaqsik sitt snin ilu inti x'kilt, tgħid li eżattament x'tiftakar? Kemm huwa dif kif nżomm ir-records kif suppost kien hemm fil-file. Illum il-ġurnata. Fost laqliq u tidwir mal-lewża, Jason Azzopardi spiċċa ammetta li dan kien każ mimli eċċezzjonijiet. Li tgħid li wieħed mill-ftit, wieħed mill-eċċezzjonijiet, nasal biex nikkonċedija. Kienet ħaġa eċċezzjonali. Però wieħed mill-eċċezzjonijiet. Sa dan it-tant fil-bidu ta' smieħ l-eks-Ministru Jason Azzopardi daħal b'mod mill-iktar konfrontattiv tant li għax id-deputat Laburista Robert Abela beda jinsisti li jimxi mal-linji gwida beda jgħid issa nara. Dr. Abela beda jinsisti li Jason Azzopardi kellu l-ewwel wieġeb għal mistoqsijiet u jekk ried li l-laqgħa tibda bist-tqarrija tiegħu kellu jibata qabel. Dr. Abela insista li l-istqarrija ta' Azzopardi kellha tinqara mill-membri tal-kumitat u eventwalment isiru d-domandi dwara. Għal ħafna ħin bit waħda mitfuha fuq is-siġġub b'attitudni ta' arja, Azzopardi insista li ma kienx se jwieġeb id-domandi jekk l-ewwel ma jaqrax l-istqarrija.